passiġġar u l-olli immur sabiex nalla lejxin spiċċaw l-ullit jaħdmu fl-ibliet l-aħħar bidwi f'wit il-għasel u jien jinżlu f'wit il-għasel f'dawk il-ġranet bir nies għal-passiġġati jiġu għal-mistrier rabas dingat bis riservat u għall-isniter u għall-klib tal-kaċċaturs minn il-gamil wara l-moħrit naħdem fiskit l-aħħar bidwi f'wit il-għasel u jien Albebux jew fjuri satar minn ġol blat jinżlu fit il-għasel jiġu nar taħar kien staġun xot kemm bata l-frott u għal-ħidmieti xipret dawn l-aħħar kont ftitajin wara l-moħrit naħdem fiskit l-aħħar bidwi f'wit il-għasel u jien